Donazzjoni ta' 20,000 euro mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment se tkun qed tmur l-investiment fid-djar ta' Aġenzija Support u f'San Vincenz de Paul. Dan l-investiment li se jkun qed imur direttament tal-anzjani u l-persuni b'diżabilità jinkludi fih 64 siġġu tar-roti u 7 saqqijiet għal sodod speċjalizzati. Waqt l-għotja ta' din id-donazzjoni, il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon għal kif dan il-Gvern għandu kuxjenza soċjali. Min-naħa tiegħu, is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Elix Muscat innota kif mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment ingħataw 4.8 miljun euro lil-laqdiet non-governattivi. Huwa spjega li bil-programm ta' residenza ġdid laqdiet se jgawdu iżjed. Kull investitur li jiġi f'pajjiżna se jibda jiġi imħeġġeġ jagħti imġiel anzi jagħti kontribuzzjoni ta' mhux inqas minn 10,000 euro l-NGO tal-għażla tiegħu. Jfisser illi fis-snin li ġejjin l-NGOs Maltin se jibbenefikaw minn mhux inqas minn 15 miljun f'għajnuna diretta li dawn l-investituri ħajkunu qed ituhom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva u Persuni b'Diżabilità, Silvia Parnis, għal kif id-donazzjoni se tkun qed tbiddel il-ħajjiet tal-anzjani u l-persuni b'diżabilità. Il-programm stajna nġibu flus biex inkunu nistgħu naraw li l-anzjani tagħna jkunu aktar komdi billi tajnihom ammont ta' wheelchairs, ammont ta' sodot fid-djar tal-anzjani u ġewwa San Vincenz u anke l-persuni b'diżabilità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.